Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-14 il-stazzjon. Ġesu mitfun fil-qabar. Nadorawk u Ġesu umberkuk għax f'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Aziz qabar ta' Kristu li mejjet jinsab fik. Qabel ma u jirxoxta, qatt ma jien ser inħallik. U l-kifra mewt ngħidilha, fejn hija r-rebħa tiegħek, it-tmiem li bih tiftaħar u l-qawwa minn tadrijek. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.